Tispjegana waħda x'ġara dakinhar jogħġbok? Kont sejra l-baħar, niżilt it-tifel, kont sejra l-baħar, niżilt it-tifel, ġifieri nżilna nistenninew u tagħmlu xi pakket sigaretti mill-faċċata. Xajtu mixja u nara wieħed ta' karroġġa miskur, jiġri u waqaft jiena u ma nafx ġara, ġifieri tlift minn sensija bid-daqqa li tagħni u ma nafx ġara. Inti smajt xi għajjat u ġej fejn? Ija, meta beda jiġri, beda jtalla u akbar u jgħajjat ħafna u baqa jiġri u jgħajjat alla u akbar. X'kienet ir-reazzjoni tan-nies? Kien hemm xi ħadd jew li prova jipproteġi? Kienet għaddejja karozza hija mnalla kienu, waqaf fitin il-lajnuna x'kien ħajqbad jagħti mar oħra warajja, kien ħajqbad mar oħra u mal-lol daħlet tiġi ġol karozza miskina u qabdu x'inqabdu beda jipprova jżommu li gidmu imma liħor u kellu ċedi liħor għax weġġew ukoll. Għaliex taħseb li jagħmel hekk? Naħseb jew spiċċaw flus ma kellux fejn joqgħod biex imur jiekollu jixrob xejn, ma nafx, imur il-ħabs jew ma nafx. Kellek jiltax forsi kien se jiġri dakinhar? Qatt ma mmaġina. Li kieku dan ħareġ xi mus jew man-nara. Taħseb li kontu tiżgiċċawha? Kullu mhux għada. Kieku sab xieħa wkoll xi maranzjan ukoll maqtula qiegħda. Taħseb li ssir ġustizzja jew sentenza sospiża? Naħseb ma nafx iktar naħseb sentenza sospiża x'barrani. Kif ħadu għal-aħbar il-familja tiegħek? Ħadu qata hu bdew jisimgħu l-istorbju, ħadu qata. Taħseb li dan l-inċident jaffettwalek il-futur? Ovvju. Trauma kera hu. ċaqlaq l-isnin kollha. Trauma kera. Bħal Peppi li matul il-programm tiegħu jappella biex nintegraw mal-barrani. Jgħid li seta' kien Malti, biss il-maġġoranza tal-każi ta' violenza jkunu minn barranin. Inti x'taħseb dwar dan? Ngħidu jżommu mur Peppi jew. Jżommu mur għax ma ġarax lilu. Jekk jiġri lilu forsi mbagħad jifhimhu Peppi. Dan taħseb li każ iżolat jew temmen li hemm numru dejjem jikber? Le, numru dejjem jikber jgħid. Dejjem. Sa jiena ġrat is-sibt illum it-tnejn il-ħadd ġara, it-tnejn illum reġa' ġara. Dawa. Jekk il-qorti wara li tieħ dritt tal-assistenza legali tiġi ppreżentata b'xi fatt li jipprova li l-aggressur huwa persuna b'mart mentali, ikun ifisser li dan ma jkunx responsabbli kriminalment, kif toħodha inti? Noħda ħażin u għax mistgħu jibgħatuh lejn pajjiżu. Il-korrettezza politika ġabet il-pajjiż għal-kub tiegħek, għaliex il-politikanti bla sinsla li għandna jibżgħu jitkellmu dwar l-immigrazzjoni. Temmen li għandu jkun hemm bidla politika li tirrifletti r-realtà ta' gżieritna? Nemmen li għandhom jaqbżu għalina x'aħna l-Malti. Aħna l-Malti mhux huma, Malta tagħna mhux tagħhom. Tara ipokrazija li jsiru protesti internazzjonalment għax il-kriminal ta' Karna John Skur ġie maqtul mill-Pulizija Amerikana fil-waqt li delitti ta' nisbojot fis-South Africa, fl-Amerika u fl-Ewropa jinqatlu minn immigranti jew minn persuni ta' Karna John Skur differenti ma jissemmewx mill-medja. Dan l-atteġġjament ta' skiet mill-gvern u żbilanċ fil-medja taħseb li qed joħloq razziżmu billi joppressa l-poplu u jimbutta naf kantuniera? Mhux ovvja li nitweġġawna daw, għax jiena kont għaddejja għall-affarijiet tiegħi ma miltu xejn. Ġifieri. Taħseb li jkun hemm differenza kieku l-aggressur kien Malti u attakka lil xi immigrant? U żgur, ħafna mhux hekk. Wara din l-esperjenza, għadek tħossok sejf timxi waħdek fit-toroq ta' Malta? Le. Issa jiena fil-ħodu ta' laqqas timmaġinax fil-ħodu kieku tajt billejl naf imma fil-ħodu fid-daw ta' xejn fil-11 ta' fil-ħodu. Qas it-tfal tagħna, qas it-tfal ma nistgħu nafdaw imkien. U arba'tiem oħra t-tfal tagħna jkunu għar minna. Eżatt. X'parri tagħti lin-nisa oħra, nisa biex ma jeġġulhomx bħalek? Ma nistax jom fari għax jiena laqqas jien stess qatt ma mmaġinajthom daw. Ma tistax toħroġ ftit għax-xogħol titmur, imma ma jistgħux nibqgħu ġewwa aħna, ma nistgħux nibqgħu priġuniera ġo darna. Ħabba fihom.
Id-dieħ u bieħ, allura razzis u diversi aġġettivi oħra, taħseb Norman l-ewwel kellu raġun matul iż-żmien? Kellu raġun. Ħafna għandu raġun. Ħafna.